جبارتنا flimkien mulej, kelbtek imqadsa, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm taħmarit mulej, hemm jintexxilbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmnu u Giuseppe Pacini. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla għan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inti iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Qawwi lill-poplu tiegħek fil-fidi u it-tama biex nemnu li bqalb qawwija lil dak li wetna għati seħħ bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien waslu fl-Istra xi lut minn Antiokkja u minn Ikonju u rnexxielhom idawru n-nies għal magħhom. Qabdu iħaġġru lil Pawlu u kaxkruh il-barra mill-belt għax ħasbuh mejjed. Imma xejn id-dixxipli daru miegħu u hu qam fuq riġlejh u daħal il-belt, imbagħad l-għada tela ma' Barnaba u mar Derbi. Huma xandru l-Evanġelu f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fi triqthom lura għaddew mill-Istra, Ikonju u Antiokkja jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u weħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna imbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu jemnu. Imbagħad għaddew minn Pissidja u ġew fil-Panfilja. Wara li xandru il-kelma f'Perġe niżlu Antilja. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antiokkja. Mnejn kienu batuhom u rrikmandawhom f'idejn il-grazzja t'Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom u burewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani. Hemm għadu għal ftit żmien sewwa mad-dixxipli il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej. Iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-serħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu ngħidu flimkien. Il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Biex jarfu l-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ mill-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna għażminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek ngħidu flimkien. Il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek. Tifħir il-mulej ixandar fommi u jbierek kulħadd il-isem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem ngħidu flimkien. Il-ħbieb tiegħek mulej huma s-sebħ tas-saltna tiegħek.
Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Il-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena nħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom. Jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temnu. Minniex se nkellimkom iżjed fit-tul, għax il-prinċep tad-dinja ġej, kontra tiegħi xejn ma jista' jagħmel. Iżda ħalli id-dinja taraf li jiena nħobb lill-Missier u li nagħmel kif ordnali il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Kemm huma kelmiet ta' kuraġġ li qed jagħtina l-mulej dalgħodu. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Kemm ngħaddu minn dawn il-mumenti fil-ħajja tagħna eżies veru? Quddiem mart, quddiem inkwiet, quddiem ejja. Nitħawdew, nitbeżżew, nejjew. U il-mulej qed jgħidilna kif nistgħu nirbħu dan kollu. Dan nirbħuh billi nuruh imħabbitna. Għax meta jien nur imħabbti lill-Alla ma jfissirx li għax qed nurih imħabbti ħajjenni, għax Alla jħobbni u jenni dejjem, anke meta jien ma nagħtix kasu. Imma meta jien niftaħ qalbi għal Alla, fil-mument li niftaħ qalbi għal Alla, diġà qed inneħħi minn ġo fija il-biża' u l-qtieħ il-qalb. Għax waqt li niftaħ qalbi għal Alla, fl-istess ħin inkun qiegħed imbattal lil qalbi mill-biżat u mit-taħwit li nħabbat wiċċi miegħu. Hemm ħajjibqgħu, imma l-mulej jagħtina l-mod ta' kif dawn il-ħwejjeġ nirbħuhom u nibqgħu mixjin il-qudiem. Fil-qari l-ewwel qari wkoll rajna kif l-insara kienu jagħmluh dan sa minn żmien San Pawl. Araw San Pawl stess innifsu kif wara li qala xeba tantu hekk ħasbuh mejjed, iqum qisu ma ġralu xejn u l-għada jqum u jkompli jwassal il-kelma ta' Alla. Għaliex il-kelma ta' Alla f'qalb Pawlu kienet akbar mid-diffikultajiet kollha li fil-ħajja tiegħu kien jiltaqa' magħhom. U l-ewwel insara kienu jirbħu propju dawn il-beżat bis-sawm u bit-talb. Qegħdin kważi lejliet ordinazzjoni saċerdotali. Nhar il-ġimgħa jekk il-bambinerejt il-mulej sejjer jagħti saċerdot ieħor lid-djoċesi tagħna, Father Gabriel. Jew nitolbu għalih. Jew hekk lejliet nhar il-ħamis nieħdu sehem ukoll fl-adorazzjoni li sejra ssir fil-grounds tas-seminarju, kif ukoll ngħaddu il-ġurnata tal-ħamis fit-talb u fis-sawm kif kienu jagħmlu tassew l-ewwel insara lejliet kull ordinazzjoni saċerdotali.
Jew nitolbu għal qdusija tal-kleru għal aktar vokazzjonijiet. Biex hekk quddiem it-taħwit u l-biża' tal-ħajja ikollna min jinkoraġġina u jenna niftħu qalbna għal mulej Ġesu. Ejjew nitolbu lill-Alla missierna biex nilqgħu id-don tal-paċi ta' Ibnu. Nitolbuk mulej għall-għaqda fl-imħabba fost dawk kollha li jemmnu fi Kristu, nitolbu. Nitolbu għal paċi vera fost il-bnedmin. Ħajjiqfu il-bombardamenti u l-gwerer biex hekk kull bniedem jgħix fid-dinjità nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex imqawwijin mill-kelma ta' Alla aħna narfu inneħħu il-biżat tagħna u nitfgħu biss il-fiduċja tagħna fih. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna, partikolarment dawk il-familji li fihom hemm forsi t-tilwim, il-mart, l-inkwiet, il-biżat. Nitolbuk dan bl-interċessjoni ta' Umna Marija, dawwa li jent il-dawn il-familji tagħna, għatihom il-qawwa li huma tant jeħtieġu. Nitolbu. Nitolbu għall-morda tagħna, għal dawk kollha li llum se jsir xi intervent fuqhom. Għatihom il-qawwa, il-kuraġġ u s-saħħa meħtieġa u għamel li jsibu dejjem persuni qrib tagħhom li joruhom imħabbtek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna eħlisna mill-biżat u t-taħwit tal-qalb ħalli ngħixu tassew bħala għoliet tasliem fil-qadi tal-Knisja tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi ilejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Iżda b'ferħa kbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu tas-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċju ta' qabel. U waqt li jintelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej
Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex mirrajħ bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ġogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħat u la ddaħħalniex f'tiġrij iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li treħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja
ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, Jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammil mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post meqedwu, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammil mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-mistieri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ minn nuqqas ta' taħsir bi Kristus jedna. Jew ngħidu tliet avamarijiet illumna Marija nofruhom mal-morda kollha tagħna, kif ukoll ma ninsewx l-emigranti tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kemi doħleju dak ismek sabir, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bittama li talbna jatik l-akbar ġir. Intlaxqa tas-sema